B'investiment ta' madwar 75,000 euro ġie inawgurat ir-restawr li sar fuq ir-Ravelin fit-triq u fid-daħla ewlenija taċ-Ċittadella. Dawn ix-xogħlijiet saru fuq żewġ fażijiet biex ġie ppreservat dan il-bini strateġiku mibni mill-Kavallieri ta' San Ġwann. Fost ix-xogħlijiet li saru fl-ewwel fażi kien hemm dawk fiż-żona tal-ħaxix sintetiku fin-naħa ta' fuq tal-istruttura li tneħħiet peress li s-sistema tat-tisqija tagħha kienet qed toħloq sarat serji fil-ħitan tal-madwar. Saru wkoll il-culverts u pavimentar b'ġebel tal-qawwi. Fit-tieni fażi sar ir-restawr u l-manutenzjoni tal-ħitan tal-madwar, inxtraw bankijiet ta' rikreazzjoni, saret illuminazzjoni ġdida u ġew installati railings tal-stainless steel li jikkumplementaw dawk tal-faċċata. Id-direttur għall-Wirt Kulturali John Xwiereb spjega li dan ir-restawr huwa parti żgħira minn programm sieħ ta' manutenzjoni li hemm maħsub għaċ-Ċittadella fix-xhur li ġejjin. Dan ir-Ravelin huwa post militari importantissimu li kellna l-bżonn aħna li nagħmlu r-restawr fih. Kienet qed issir ħafna ħsara lil fdalijiet arkeoloġiċi ta' taħtu li jmorru lura anke sa żmien ir-Rumani minħabba it-terf areas li kien hemm fuqu. Il-Ministru għall-Kamilleri tenna l-impenn tal-Ministeru li jibqa' jwettaq proġetti simili fil-Gżira ta' Tletoljiet b'konsultazzjoni kontinwa mas-Sovrintendenza tal-Patrimonju Kulturali. Tajna lura lill-pubbliku żona li tista' ukoll titgawda minn dawk kollha li jżuru dal-akwat. Għaldaqstant nirringrazzja wkoll id-direttorat responsabbli tax-xogħol siewi anke li jagħmel fil-qasam tar-restawr ġewwa l-Gżira Awxija. Issa li din iż-żona reġgħet ingħatat il-glorja tagħha tista' terġa' tibda titgawda mill-eluf ta' Awċin, Maltin u anki turisti li jżuru dan is-sit storiku prominenti fil-kapitali Awċija.